Id-deputat laburista Edward Zammit Lewis permezz ta' post fuq Facebook innota l-imminar li sar fil-proċess li mara liħu dak tal-mħallef fil-Qorti Ewropea wara sejħa pubblika. Zammit Lewis tkellem dwar dan il-proċess kompetittiv Malta li kien presedut mill-imħallef irtirat Antonio Mizzi u li seta' japplika għalih kull min ikollu l-kwalifiċi neċessarji. Huwa spjega kif it-tlieta attenda għall-intervju fi Brussell wara xhur ta' preparamenti u sagrifiċċji personali fejn ġie mistoqsi fost oħrajn dwar ħwejjeġ oħra li m'għandhomx jaqsmu mal-pożizzjoni li kien innominata liha filwaqt li esprima id-dubju tiegħu. Innota kif kien hemm uħud li għall-interessi personali ippruvaw jimminaw din in-nomina minn ġewwa u minn barra u mhux l-interess nazzjonali fosthom il-Partit Nazzjonalista. Dr. Zammit Lewis tkellem dwar kif dawn saħansitra kitbu lill-Kumitat ta' Esperti li kellu jidher qudiemu skont it-Trattat tal-Unjoni Ewropea b'allegazzjonijiet bla bażi u li qatt ma waslu imkien. U għatem jgħid li dan kien assassinju ta' karattru, iżda l-akbar ħsara saret lil pajjiżna filwaqt li stqar li se jkompli bil-ħidma tiegħu fil-Parlament Malti għal ġid ta' pajjiżna. Sa dan it-tant il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard irreaġixxa għal din l-aħbar f'kitba fuq il-midja soċjali. Fisem il-Gvern u esprima l-gratitudni lejn l-Avukat Zammit Lewis għall-impenn tiegħu fit-tħejja għal dan il-proċess. Nitqal il-perseveranza tiegħu quddiem dawk li l-interessi tagħhom imorru lil il-kompetenza u l-ħiliet tal-kandidat Malti itassew min ifaħħara.